SF3 u SF4, żewġ swali f'San Vincenz de Paul li fihom jilqgħu l-anzjani nisa. Iżda l-ambjent ta' ġo fihom mhuwiex wieħed li jirrifletti l-livelli tal-lum. Għalhekk inħasset il-ħtieġa li fuqhom isir xogħol estensiv. Fil-fatt għandhom jinbnew mill-ġdid. Dan ix-xogħol issa jidher aktar possibbli u wara li din il-ġimgħa l-MEPA approvat il-permessi meħtieġa, issa x-xogħol huwa maħsub għas-sajf li ġej. Din hija l-ewwel rinnovazzjoni fuq skala daqshekk kbira li qed issir f'din ir-residenza. Il-kap eżekuttiv tar-Residenza ta' San Vincenz de Paul, Josiane Kutajjar, tkellmet dwar it-tieġa ta' dan il-proġett. Dawn huma żewġ swali li għadhom fi stat antik ferm. Tista' tgħid mhumiex kmamar huma kurituri twal bil-pazjenti ġo fihom. L-ispejs laqas għandhom faċilità sanitarja, laqas hemm privatezza bejn pazjent u ieħor. Mhux ilu li wasal żmien naħseb ferm kien hemm bżonn li nagħtu l-attenzjoni fuq dawn iż-żewġ tiswali u nirrinnovawhom kif jixirqilhom ir-residenti tagħna. Proġett li mistenni jsir b'investiment ta' €2 miljun. Il-kmamar sa jiġu upgraded b'dawn il-faċilitajiet sanitarji, b'ċerta privatezza, noħolqulhom recreational areas, dining rooms, servizzi ta' lifts, pantries aħjar, ħantuhom uplift tajba ħafna. Din hija parti mill-inizjattiva ta' dan il-Gvern li jkompli jagħmel l-iswani ta' residenza ta' San Vincenz de Paul ta' livell aċċettabbli għall-anzjani biex dawn l-anzjani jgħixu f'ambjent li jixraq.